Is-suq globali tat-turiżmu reliġjuż u wieħed mill-akbar li jeżisti, tant li skont statistika fl-2018 kważi 450 miljun turist internazzjonali ivvjaġġaw għal dan il-għan. Pajjiżna li jumoni b'diversi attrazzjonijiet simili f'kull rokna tiegħu u wieħed minn dawk li tinvesti b'saħħtu f'din in-niċċa u fl-aħħar snin saħħaħ u tejjeb il-prodotti li kapaċi joffri lil barranin. Dwar dan tkellma Franzel Caruana, manager tal-proġetti fl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, li spjegat li l-awtorità għalfet mill-ewwel prominenza ta' dan it-tip ta' turiżmu. Qed naħdmu fuq proġetti biex intejbu il-prodott tal-Gżejjer Maltin biex il-viżitatur ikun jista' ikollu pjattaforma ta' postijiet iktar fejn jista' jara. Fosthom l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qed taħdem ma' diversi mal-Knisja ta' Malta biex ittejjeb il-mużewijiet li jinsabu biswit il-knejjes. Nistgħu nagħtu eżempju huwa il-Djawla Capitularis Museum li jinsab biswit il-Bażilika ta' Sant'Elena ta' Bekirkara. L-awtorità wkoll qed tagħmel xogħlijiet fil-Melliħa fejn iffinanzjat parti mill-proġett tal-Pilgrim Lodge fejn l-idea hi li dan il-mużew jagħti ħarsa tat-tifsira ta' pellegrinaġġ. Il-parti l-oħra tal-mużew ħadkun qed toffri esibizzjoni ta' tradizzjonijiet u l-folklor tal-passat. Proġetti oħra jinkludu r-restaw ta' pitturi prominenti kif ukoll installazzjonijiet ta' dawl ġdid fuq il-faċċata tal-knejjes. Saru wkoll interventi ta' restawl fuq statwi u niċċeġ f'diversi lokalitajiet madwar Malta. Caruana spjegat li għalkemm din in-niċċa hija waħda ġdida, l-indikazzjonijiet huma pożittivi ħafna. Qalet li l-għan tal-awtorità u li minbarra li tkompli tippromovi u tejjeb il-prodotti ewlenin bħal Knisja tal-Mosta u s-Santwarju ta' Pinu qed taħdem bi sħiħ biex il-viżitaturi jiġi offruti pjattaforma ta' postijiet reliġjużi u kulturali li wieħed jista' jgawdi. Caruana spjegat li minbarra proġetti li jagħtu spinta l qudiem lil prodott turistiku, l-awtorità qed tara wkoll kif tista' taħdem b'mod innovattiv u tippromovi il-prodott li l-Gżejjer Maltin jistgħu joffru b'mod elettroniku. Viżitatur ikun jista' jara dal-postijiet minn barra mixtutna. Pereżempju, ikun jista' jidħol fi knisja f'dan il-każ jew inkella fil-mużew u jkun jista' jidħol fil-post innifsu u jista' jaċċessa informazzjoni eżempju fuq l-organi tal-knisja. Mir-riċerka li għamilna sibna li il-viżitatur li jaċċessa dal-postijiet bil-VR medium għandu iktar interess li iżur il-post innifsu meta jiġi iżur il-Gżejjer Maltin. In-niċċa tat-turiżmu reliġjuż hija parti żgħira mill-investiment li l-awtorità taħdem biex issebbaħ u ttejjeb il-prodott turistiku tal-Gżejjer Maltin. Fost il-proġetti li taħdem fuqhom jinkludu dawk tal-istorja, postijiet urbani, kostali u rurali. Dawn l-aħħar xhur l-MTA ħadmet kemm ma' NGOs kif ukoll ma' entitajiet oħra tal-Gvern biex jitwettqu proġetti bħal restaw tat-torrijiet kostali madwar il-pajjiż bħal dawk fit-Torri l-Aħmar u t-Torri ta' Dwejra.